Il-ħidma biex pajjiżna jkollu liġi dwar it-trapjanti tal-organi daħlet fażi oħra hekk kif iċ-chairpersons tal-Kumitati Parlamentari dwar l-Affarijiet Soċjali u s-Saħħa nedew sensiela tal-laqgħat ta' konsultazzjoni. Deborah Xkembri u Etienne Grek li jmexxu l-kumitati rispettivi se jkunu qed jorganizzaw laqgħat bejn membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra u b'mod konġunt qed jiddiskutu janalizzaw it-temi kollha relatati mat-trapjant tal-organi u t-tessuti. Se jkunu mistiedna wkoll l-stakeholders kollha li għandhom x'jaqsmu ma' dan il-qasam, inkluż l-Organ Donation Support Group, psikologi u esperti fil-bioetika, il-Low-Tech Committee u esperti mediċi u legali f'dan il-qasam flimkien mal-amministraturi tal-isptarijiet pubbliċi. It-tabib Grek għal ma' One News li hemm diversi temi xiġu mistarġa fosthom definizzjoni ċara ta' brain death u cardiac death. Permess tal-konsultazzjoni wisa li sa nagħmlu flimkien mal-esperti u anke mal-pubbliku Malti nkun nistgħu niddeterminaw li ma se nużaw kux opt-in system jew opt-out system fej jew persuna bis-saħħa legali tiegħu jiddetermina hu stess x'jagħmel bl-organi tiegħu wara mewtu, jew inkella jekk persuna tirrifjuta sewwa tiġi obduta il-xewqa tiegħu. It-tabib Grek kompla jispjega kif din il-liġi tista' twassal biex ikun hemm iktar organi disponibbli. Mill-lat mediku għandha tgħin illa għaliex peress li l-affarijiet ikunu iktar definiti, ċerta organi li persuni li jkunu jixtiequ matul ħajjithom li jħallu l-organi u mbagħad wara mewthom jintilfu sewwa u minħabba li ma jkunx hemm dik is-saħħa legali fis-sistemi li hemm bħalissa ma jkunux jistgħu jintużaw dawn l-organi, nkunu nistgħu inkabru anke l-ammont tal-organi li jistgħu jintużaw għal persuni li għandhom bżonn. Pari passu ma' rapport mill-Kumitati Parlamentari ser tiġi mħejjija white paper dwar dan is-suġġett mill-Ministeru tal-Enerġija u s-Saħħa li għandu jkun lest fil-bidu tas-sena d-dieħla. Dan il-proċess għandu jdum numru ta' ġimgħat fejn imbagħad l-eżitu jgħaddi mill-Kabinett tal-Gvern u jiġu abbozzati l-liġijiet jew emendi ġodda sa madwar nofs is-sena 2015 fejn imbagħad jiġu ppreżentati fil-Parlament għad-diskussjoni fl-istadji kollha sakemm il-leġiżlazzjoni l-ġdida tiġi ffirmata mill-President u tiġi fis-seħħ.